Il-problema li għandkom illum, eżattament, il-bidu tagħha x'kien? Il-bidu tagħha kien meta dana fis-26 ta' Novembru bata għalina l-Gvern fej rrid jintroduċi ir-riforma dan rrid jgħidilna li minn dikinhar jew minn ftit wara sansiru kaxxiera bażikament għax qalilna l-APS ħajispiċċa ħabba l-kuntratt u ma rnexxilux jiġi ftehim ieħor ma' bank ieħor, allura qalilna tridu tiġbru l-flus intom għal u l-qoddim tista' ssir xi tip ta' garanzija. Daqshekk, u mbagħad għalilna fil-futur qarib sa jsiru ħafna iktar laqat. Garanzija finanzjarja. Żgur, garanzija bankarja ta' flus. Kulħadd ovvjament skont is-sales tiegħu. Però dikinhar ma qalilniex sales ma konniex nafu xejn. U mbagħad wedna laqat fil-viċin li dan laqat ma saru qatt, ħlief laqat uniċi u singolari ma' kull wieħed minna fejn joqgħod jgħidlek isma' ftit għadhom m'għamluhiex ta' u ħafna għadhom jiġifieri jien dak nieħdu bħala teddit għax li qed tibru. U dan ma kien minnu xejn, għaliex mhux veru. Mhux veru għax fil-fatt minn 16 seba' kull mandu u minn seba' fl-informazzjoni li għandi llum wieħed minnhom għadha mhux aċċettata mill-bank il-garanzija, ġifieri da sempliċiment hom karta konkreta li qed jinnegozja u ħallewh jiftaħ. U bħalu hemm tnejn oħra li qegħdin magħna llum li ma fetħux jiġifieri bħala solidarjetà magħna. U d-diskussjonijiet kif għedlek waqfu hemm, jiġifieri aħna dejjem pruvajna li mmorru l-Ministeru, jien personalment pruvajt u rnexxi li mmur through a friend għax ma stajx nagħmel appuntament. U lil sħabi ma daħluhomx dikinhar u kien hemm il-Ministru Galdes dikinhar fej baqa' jimponi u jgħidli isma' trid tagħmilha għax jekk ma tagħmilix ħajkollok iċċedi l-liċenzja, inti qiegħed bl-liċenzja mhux ħanġeddulek u da kollu. Jien qed nifhem tajjeb illi qabel qatt ma kien hemm il-ħtieġa li ssir dit tip ta' garanzija. Le, qatt ma kienu saqsewna għaliha, jiena mid-diparti tiegħi jiġifieri nista' nagħti garanzija lill-bdiewa kollha u huma jafu li dejjem tħallsu minn ġie għandi u ħafna bħali ġifieri nista' ngħidlek ukoll illi il-flus ta' Marzu li għadda ġifieri ta' 3 ġimgħat ilu jiena ħallasthom kollha nhar il-ġimgħa, ġifieri bdiewa tiegħi b'rashom mistrieħa u għandi l-irċevuta tal-bank, imma sal-lum ħadd minnhom għadhom ma tħallas daw. Ġifieri ma nistax nifhem dalajjat kollu fuq il-flus meta l-flus qegħdin għand il-gvern u għadhom ma ħallashomx il-bdiewa. Jista' jkun li dini parti mill-riforma li l-gvern qed jgħid li se jagħmel. Jista'. Intom għandkom dettalji dwar ir-riforma? Le xejn. Aħna Ma tkellimx magħkom il-gvern? Le, saqsejtu jien meta mort laqa ma' Dr. Edward Gatt mal-Ministru ġifieri għax l-oħrajn ma daħluhomx u qallu le qallu għalissa mhux ħaltkellmu. U Dr. Edward Gatt saqsih qallu aħna nistgħu b'xi mod indaħlu dil-garanzija bħala parti mir-riforma kompleta u naraw nistgħux naslu għallu le għalissa dik insa kollox għallu issa di l-ewwel. Dikinhar Dr. Gatt saqsih dakin il-ħamis għallu mela tini sa nhar l-erba' biex jiena niddiskuti mal-klijenti tiegħi biex naraw fejn nistgħu naslu. L-għada irċevejna ittra mill-uffiċċju ta' hawnhekk fejn tajt li d-deadline kien sal-ġimgħa. Jiġifieri da tagħna ġurnata u qelibinna wara. L-effett dirett tal-garanzija fuqkom x'inhu? Kif qiegħda teffettwakom lilkom u lill-familji tagħkom? Alright, qiegħda taffettwana l-ewwel nett huma ammonti impossibbli li tagħmel. Jiġifieri jiena tiegħi talabni. Leħqu l-ammonti? Tiegħi li talabni 160,000. U mbagħad wara ħafna argumenti niżlu għal 80,000 għax ovvjament ħadd ieħor laqqas ma seta' jagħmilha b'dawk l-ammonti. U 80,000 hija mhux loġika di, 80,000 laqqas hija l-commission tiegħi ta' sena. Jiġifieri da biex nagħmel ilu jien irrid nissagrifika jew post inbiegħu u nagħmillu flus jew norbot id-dar li ma tagħmel sens di. U mbagħad jiena ma kelli dejn qatt magħhom daw. Jiġifieri llum m'għandi ntih xejda jien u ma ħallinix naħdem. Mhux hekk Sitwazzjoni issa ta' il-proprjetà tiegħi il-ħadd ieħor. Is-sitwazzjoni tagħkom issa llum x'inhi u x'inhu mal-pjani li kif tistgħu tikkumbattu dis-sitwazzjoni? Aħna s-sitwazzjoni tal-lum hija li qegħdin bla xogħol, bażikament. Il-bieraħ filgħodu jiena tkellimt ma' Dr. Marġis Piteri li huwa Director General. Tlabtu laqa mal-Ministeru biex nipprova nissuġġerixxi xi tip ta' garanzija anke jekk ma naqbilx magħha biex insolvu l-problema. Jiena min-naħa tiegħi dikinhar il-bieraħ offrejtlu ammont sostanzjali inqas milli talabniu, qedlu għal raġuni li jiena dejn qatt ma kelli u m'għandix, jiġifieri m'għandix għalfejn inħoss u l-bdiewa tiegħi jekk issaqsihom jgħidulek da' diskors għalli iva naqbel għalli però rrid mill-Ministeru. Għalli ibgħat li jittra f'isem sħabek fejn daw qed jaqblu li qed tgħid inti għalli ħalli nipprova nressaqkom u naraw taslu xi soluzzjoni biex illum ma ssirx dil-froġa. Da bagħtni ilu l-email wara xi siegħa u nofs u batinna ċemplina għalina iva rċevejta u proset speċi
mar id-Dipartiment bija jew batilhom ma nafx wara xi sigħa kwart irċevejna lura fejn nasma' le mhux aċċettata jew 5% jew xejn. Ma daw jiena lejja daw mhux diskussjonijiet, id-diskussjonijiet jiena nafu tpoġġi fuq mejda, ikun hemm il-partijiet kollha u tiddiskuti l-options. Kollha mistoqsija intom qabel l-aħħar elezzjoni kellkom ħiel indikazzjoni li se tkun imposta fuqkom garanzija. Qabel l-elezzjoni kull ma konna nisimgħu li dan huwa gvern ta' dialogu, tajjeb Malta tagħna l-koll u llum qed naraw li Malta tagħna l-koll tawa li sħabna biex iqelbu inna.